Il-programm li tfassal bejn numru ta' istituzzjonijiet Ewropej, inkluż GEM 16 Plus f'Malta, wassal għal studju illi waraj ħemlan illi jonqos in-numru ta' studenti illi jieqfu jistudjaw b'20%. L-iskola GEM 16 Plus toffri programmi għal studenti li jkunu temmew it-traġitt edukattiv obbligatorju mingħajr kwalifiċi tal-Medsek. Il-proġett Solution by Inclusion qed isir ma' istituzzjonijiet fid-Danimarka, l-Italja u n-Norveġja. Roberta Mifsud għallima li qed tagħti sema fil-proġett spjegat illi dan il-programm se jara illi eventwalment jipprovdi l-għodda illi żgħażagħ għandhom bżonn biex isaħħu il-kompetenzi tagħhom. Allura kull pajjiż fl-Ewropa qed jaħdem biex daw jonqsu. Din l-iskola GEM 16 Plus tiffoka fuqhom. U għalhekk kienu d-Daniżi li ħarġu bl-idea ta' dan il-proġett li jiffoka fuq il-dropouts, fuq l-early school leavers u kuntattjawna biex nipparteċipaw. Aħna nemmnu f'dik li ngħidula l-growth mindset li bniedem jista' bl-isforz u b'ċertu prattika jkompli tejjeb lilu nnifsu anke f'dik bħala intelligenza. Mifsud spjegatilna wkoll li l-proġett beda fl-ewwel ta' Settembru li għadda u mistenni jilħaq il-miri tiegħu f'Awwissu tal-2023. Mal-5,400 edukatur, ġenitur u student se jiddiskutu u janalizzaw esperjenzi varji li iwaslu għal kurrikulu edukattiv aktar inklusiv. Nipproponu risorsi ġodda diġitali biex ngħinu l-edukaturi jagħtu coaching lill-istudenti. Anka ħajkun hemm questionnaire biex intuħ lill-istudenti u naraw naqra bħala mental well-being kif qegħdin fejn għandhom bżonn iktar support min-naħa tagħna. One News tkellem ukoll mal-kap tal-iskola Innocent Aquilina illi qalilna li lil minn dan il-proġett l-istituzzjoni qed tilqa' studenti ġodda u kull ma jmur qed tkun innotata żieda fl-applikazzjonijiet ta' studenti illi jażlu li jtejbu il-ħiliet fl-iskola GEM 16 Plus. Sissa għanna l-applikazzjonijiet miftuħin u jekk nikkompara iż-żmien li qed partikolari ta' tissa ma' żmien ieħor diġà qed inħoss li n-numru huwa wieħed tajjeb ħafna. Nittamaw illi n-numri illi immirajna lihom nilħquhom ukoll. Magħna temmjejt ukoll li l-istudenti li jiġu aċċettati fl-istituzzjoni mhumiex biss dawk li għadhom kif temmew is-sekondarja, iżda anke saħansitra adulti li sabu l-ħin itejbu il-kwalifiki akkademiċi tagħhom. Hawn ħafna mezzi ta' kif wieħed jista' jasal u GEM 16 Plus hija mezz importanti huwa servizz importanti li Direttorat tal-Edukazzjoni qed joffri lill-istudenti Maltin u anke barranin għandna persentaġġ ieħor illi qiegħed jikber ukoll ta' studenti illi kienu qataw daqsxejn mis-sistema edukattiva u issa qegħdin jerġgħu jirritornaw.